68 membru tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili ġew rikonoxxuti għal 25 u 30 sena servizz bħala parti miċ-ċelebrazzjonijiet tal-25 anniversarju mit-twaqif tad-Dipartiment. Il-qofol intlaħaq l-erba' filgħodu fi Pjazza San George, parata li ċelebrat snin twal ta' dedikazzjoni u sagrifiċċju li jagħtu ta' kuljum dawn l-uffiċjali biex jipproteġu lil poplu Malti u Awċi. B'koordinazzjoni u dixxiplina, il-parata inkludiet spezzjoni tal-Gwardja u sem tal-banda tal-Pulizija. Ix-xeni fil-pjazza kienu xhieda ta' dipartiment li matul dawn il-25 sena kiber mhux biss fl-infrastruttura u t-tamir iżda wkoll fl-ispirtu ta' servizz. Iddominat fil-parata Mannara li l-ħsieb simboliku wara jaspjega julna d-direttur tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili Peter Paul Colleiro. Dik il-Mannara tissimbolizza il-mandat tal-Gvern biex aħna nagħmlu nagħtu s-servizzi ta' kontra n-nirien u anke biex insalvaw u nipproteġu. U fil-fatt preżentajni għallura lill-Gvern u l-Gvern ġetalina għallura taħt il-forma tal-Ministru bħala fiduċja fid-Dipartiment u hekk għandna 25 mandat ta' 25 sena oħra li nkomplu f'dan ix-xogħol. Kull sena d-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili jirrispondi għal medja ta' bejn 6,000 u 7,000 sejħa ta' emerġenza li jvarjaw minn nirien kbar għal inċidenti serji fit-toroq, operazzjonijiet diffiċli ta' salvataġġ u interventi oħra li ħafna drabi poġġu l-ħajja tal-uffiċjali f'riskju biex jisalvaw ta' ħaddieħor. Wara kull nar bosta deċiżjonijiet u riski li jħallu effett fuq kull membru li jkun involut fih. Inċident żgħir anke inċident ta' dar, forsi għal dak li jkun jgħidu iwa dan huwa inċident żgħir, ma l-familja li tkun tgħixu fih dak huwa ħaġa kbira li bqgħu jiftakruha tul umurhom kollha. Is-Sur Colleiro nota kif l-uniformi tirrappreżenta weda viżibbli li kull meta ċittadin jiġi bżonn għajnuna se jsiba. Aħna kull meta ċemper 112 numru tal-emerġenza dejjem se nwieġbu u dejjem se jiġi xi ħadd biex jgħinek. Però fir-realtà nafu li ħafna mill-inċidenti b'daqs ħsieb jistgħu jiġu provenuti. Wieħed jista' allura jippjana aħjar, jipprepara aħjar u bekk nevitaw ħafna mill-inċidenti u nevitaw ir-riskju għal kulħadd. Preżenti għal dawn iċ-ċelebrazzjonijiet kien hemm il-Ministru għall-Internu s-Sigurtà Byron Camilleri li saħaq fuq l-importanza li l-ħidma ta' dawn il-membri tiġi rikonoxxuta mhux biss b'ċerimonji iżda wkoll b'investiment kontinwu fir-riżorsi umani, it-tamir u l-kundizzjonijiet tax-xogħol.